Ma nafux min qatel il-Raymond Caruana, iżda nafu li nqatel għaliex il-Gvern Laburista kien ħoloq klima ta' impunità, fejn il-ħażin kien jgħidlu tajjeb u kien jipproteġi lill-kriminali. Għandna l-obbligu li din il-klima politika ma terġax tiġi u għalhekk għandna ninaqdu fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-ħarsien tad-demokrazija. Dan sabiex Raymond Caruana ma jkunx mital xejn, hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'attività politika fil-Gudja bit-tema ġi tal-kulħadd f'soċjetà li impurta fejn qed titfakkar 32 sena mill-qtil ta' Raymond Caruana. Fil-ġlieda d-demokrazija iktar ma jkun hemm min irid irrażżan poplu sħiħ, iktar dak il-poplu iqum biex jitkellem, iktar dak il-poplu iqum biex jajjat, iktar dak il-poplu iqum biex isemma leħnu. U għalli l-lum l-istorja qed terġa' tirrepetu ruħha u l-Gvern Laburista qed terġa' jagħmel l-istess u jsikket sabiex jaħbi l-fatti tal-korruzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li Joseph Muscat kien qal li jekk jinstab li l-kumpanija E-Grant kienet tiegħu kien jirriżenja. Iżda nafu li l-kumpaniji sigriti Hernville u Tilgate huma taċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Kembry u tal-Ministru Konrad Mizzi. Bil-kel tal-istess Prim Ministru, Keith Kembry u Konrad Mizzi kellhom jirriżenjaw, iżda baqgħu ma telqux. Brian Tonna huwa l-persuna li fetaħ il-kumpaniji fil-Panama ta' Keith Kembry u Konrad Mizzi li ddikjaraw li kienu se jirċievu 150,000 euro fix-xahar kull wieħed mill-kumpanija 17 Black f'Dubai. Mhux vera li Joseph Muscat qed jistenna l-konklużjoni tal-inkjesta sabiex jieħu deċiżjoni dwar Keith Kembry u Konrad Mizzi. Dan għaliex waħda qed iwaqqafha bl-appelli li qed jagħmel u l-inkjesta l-oħra qed jgħid li mhix kontra Keith Kembry. Mhux jistenna l-inkjesta kien qiegħed imma jagħmel minn kollox biex dik l-inkjesta iżomma, iwaqqafha, irażżana, jara li qatt ma seħħ. Adrian Delija qal li r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratti tal-Ena Malta lil Electrogas huwa kundanna ċara għall-Gvern u jagħti raġunijiet għalfejn Konrad Mizzi għandu jirriżenja minnu fih. Dan għaliex in-nies qed jinsterqu mill-Power Station il-ġdida meta mqabbel mal-Interconnector. Joseph Muscat stess ammetta li qegħdin ninsterqu 200 miljun euro mill-Power Station. Prim Ministru, qed tagħmel ħsara lil pajjiżna, taf li anke nies ta' madwarek u saqsi u wara m'għadhomx qed jemmnu, m'għadhomx appoġġjawk u wara min huma dawk illi jafu illi l-ħażin qed isir, qed jibqa' jsir u jridu spjega minn għandek għalfejn qed tibqa' tipproteġi dak li huwa indefensibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-medja issa kixfet kif l-investigazzjoni dwar 17 Black se jkunu involuti kemm Keith Kembry kif ukoll Konrad Mizzi. Huwa qal li meta l-Gvern Laburista jkun daru mal-ħajt idawwar l-informazzjoni u ġiet ippubblikata wkoll allegazzjoni fil-konfront tiegħu. Adrian Delija ddikjara li fi żmien meta ma kienx fil-politika u meta għamel xogħlu ta' avukat f'isem klijenti tiegħu qatt ma kiser il-liġi u qatt ma ħasel il-flus bħal Keith Kembry u Konrad Mizzi. Min hawn narġa' nagħmel stedina lill-Kummissarju tal-Pulizija jekk inti minn Marzu kellek xi ħaġa fuqi, ejja issa, ejjaw, saqsini li trid, saqsi li trid, nurik li trid, ara l-karti kollha, niftaħ il-kodba kollha u jekk issib xi ħaġa waħda fuqi biss tkun għamilt l-ewwel biċċa xogħol lilek snin bil-qiegħda tieqaf milli tagħmel kontra dan il-gvern korrott. Intant fl-istess attività tkellem ukoll il-Kunsillier tal-Gudja Stefan Caruana li jiġi wkoll in-neputi ta' Raymond Caruana. Huwa qal li 32 sena wara qtil ta' Sejjuħ il-poplu jinsab f'għażla. Jew ninagħlqu fina nfusna u ninsew dak li għaddejna minnu, jew inqumu fuq saqajna u nirrispondu għall-karba tan-nazzjon. Jien ċittadin Malti, jien għandi kull dritt li bħal kull ċittadin ieħor nesprimi ruħi. Jien għandi kull dritt li nkun nafx qed jiġri madwari x'inhi l-verità li ma nara l-ħadd min jilgħab l-intelligenza tiegħi. Markent Nisammut, President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, tkellem kif il-Gażin tal-Gudja ma' żmien sar simbolu tal-ġlieda tal-Partit Nazzjonalista favur id-demokrazija. Għaddew 32 sena u dak li qed ngħixu llum u dak li jgħixu dak iż-żmien. Il-ġliediet li għamiltu intom irridu nerġgħu nagħmluhom illum u f'din il-ġlieda il-Partit Nazzjonalista ħajerġa' jkun fuq quddiem biex pajjiżna jerġa' jsir pajjiż normali, biex flimkien mal-tab tagħna Adrian Delija nerġgħu nibnu pajjiż illi fih isaltnu l-ġustizzja, id-demokrazija u l-libertà. Min-naħa tiegħu Dione Borg, kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew,
tkellem fuq il-qtil politiku li seħħ 32 sena ilu. Dispost li nibqa' ngħin l-awtoritajiet responsabbli u kompetenti sabiex fejn informazzjoni nistgħu ngħaddu, jiena lest kif diġà għamilt illi nibqa' nagħti l-informazzjoni meħtieġa sabiex darba dejjem insolvu dan il-każ. Huwa temm id-diskors tiegħu billi qal li għandna ninaqdu l-kol flimkien u nħarsu lejn il-passat għaliex huwa biss il-passat li salva lil pajjiżna minn problemi kbar għad-demokrazija.